Għal ħafna hija faċli li jażlu li jmorru għal pizza u pinta birra friska f'xi restorant. Iżda din mhijiex l-għażla ta' kulħadd, speċjalment għal dawk li jbatu mill-kundizzjoni tas-celiac. Kundizzjoni li min ibati minna ma jistax jikkonsma glutina. Xi ħaġa li teżisti f'diversi prodotti magħmulin mill-qamħ, xejr u ħafur, fosthom il-ħobs, l-aġin u gallettini. Min ikun diagnostikat bħala persuna celiac ikollu jgħix biha tul ħajtu għax fejqan m'hemmx. George Cardona Schranz, il-President tal-Assoċjazzjoni Maltija tas-Celiac, jiddeskrivi il-mument li jtobba qalulu li kien ibati minn din il-kundizzjoni. L-impatt fil-bidu ma tassir tafu sakemm tibda issib saqajk sakemm inti tkun taf x'tista' tagħmel x'ma tistax tagħmel. L-ewwel reazzjoni tkun jien ma nista' nikol xejn. Iżda dan mhuwiex il-każ għax għalkemm wieħed irid ibiddel id-dieta tiegħu xorta l-ħajja jista' jgħixha b'mod normali. Hemm alternattivi. Jekk inti trid tikol dak l-oġġett, imma anke jekk ma tikolx affarijiet li huma manufatturati apposta bħala gluten free għal min huwa celiac, il-ħajja tibqa' għaddejja x'inti għandek varjetà fid-dieta tiegħek illi tista' tikol ħafna affarijiet oħra li il-lifestyle tiegħek iżomma mod li inti tista' tgħix ħajja normali. Spjega kif dawk li jkunu diagnostikati bħala celiac jistgħu japplikaw għal kartuna safra mal-iskema tal-ispiżjar tal-għażla tiegħek. B'hekk ikunu intitolati għal vouchers biex jixtru prodotti li huma adekwati għalihom. Wara numru tal-laqgħat bejn id-Dipartiment tas-Saħħa u l-Assoċjazzjoni, ftit ilu ntlaħaq ftehim biex ikun hemm żieda fil-lista ta' prodotti li l-persuni li huma celiac jistgħu jiksbu bil-vouchers li huma intitolati għalihom. Il-President tal-Assoċjazzjoni spjega kif qabel ma ddaħlet din is-sistema ta' vouchers l-ikel li kien provdut ma kienx ta' kwalità u aktar minn hekk limitat. Id-differenza kienet illi l-għażla kienet daqsxejn limitata, fis-sens illi kien hemm tip wieħed ta' ħobs, 3 jew 4 tipi ta' ġin u 3 tipi ta' gallettini bħala l-affarijiet li żjed bażiċi. Kien limitat ukoll in-numru ta' postijiet minn fejn dawn setgħu jiġbru l-ikel, tant li kienet tinħoloq inkonvenjenza fost l-anzjani jew dawk li ma jistgħux jinqalgħu minn djarhom. Is-sistema kif kienet qabel ma daħlu l-vouchers kienet illi kull min huwa intitolat għall-għajnuna tal-gvern, kull min kien irreġistrat fuq ix-Schedule 5, kien darba fix-xahar imur il-Health Center ta' Birkirkara, jagħmel ordni għax-xahar ta' wara u jingħata li jkun ordna x-xahar ta' qabel. Issa s-sistema illum inbidlet illi il-celiac flok imur il-Health Center u jiġbor l-affarijiet jew jordna, illum imur il-kunsill. Jiġbed il-voucher li jkun intitolat għalihom għal dak ix-xahar u bihom imur fil-ħwienet li huma parti mis-sistema taħt il-POIC. Fil-waqt li der sodisfat b'dawn il-bidliet, Cardona Schranz spjega li ħidmet l-Assoċjazzjoni tissokta u ħass li għandu jagħti parir lis segwaċi ta' One News. L-aħwa jew il-ġenituri jew it-tfal dejjem hemm possibilità akbar illi tintiret. U jiena meta xaħat fil-familja fi fatt uħti ġiet ċertifikata celiac, ġiet mill-ewwel fuq qalt isma' il-parelli taw lili hu illi l-familjari tagħna imorru jagħmlu t-testijiet. Sfortunatament jien għamilt bħal ħafna nies, ma kellix sintomi u allura injorajt iċ-ċirkostanza. Il-parir tiegħi hu mur għand tabib u imxi minn hemm jekk għandek bżonn tagħmel testijiet għamilhom u bas skont ir-riżultati taġixxi.